Il-minuta tibda issa. Louis Zammit, il-President tal-Aqda Mużikali San Leonardo. Louis, minn fejn bdiet in-namra tal-każini tal-festa? Il-namra bdiet l-ħbieb dejjem iġorru l-ħbieb, ma l-ħbieb fis-sena 2000 dħalna l-ewwel darba fil-każin, mis-sena 2008 jiena President tal-Aqda Mużikali San Leonardo. U bħalissa taħdmu fuq festival speċjali. Qed naħdmu fuq il-Kirkop Summer Festival li huwa s-seba' edizzjoni tiegħu, għalkemm ma kienx ismu Kirkop Summer Festival qabel dejjem kien Brisk l-Inspire u dak is-sabiħ tiegħu li għaqda volontarja qed tiġbor il-flus għal għaqda volontarja tant tagħmel ġid ma' tfal bi bżonnijiet speċjali. Għal xiex għandhom għalfejn jiġu n-nies f'dan il-festival? Il-festival fih ħafna DJs Maltin, 7, żewġ tribute bands barranin, waħda tal-Coldplay u waħda tal-Beatles. In-nies ħad tiġi u ħad tidħol b'xejn, però mal-bib ħassib il-volontira tal-Inspire jitolbu dik in-naqra donazzjoni żgħira sabiex l-Inspire tiġbor il-flus meħtieġa għal bżonnijiet tagħhom.